It-tlieta filgħodu saret l-ewwel laqgħa tal-Kabinett tal-Ministri għal din il-leġislatura ġdida wara r-rebħa storika mill-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali ta' ġimgħa u nofs ilu. Hawn il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar minnu fih l-ewwel deċiżjoni għal din il-leġislatura, dik li jibda il-proċess biex ma' 96,000 metru kwadru ta' raba f'Wied Iżrinġ biswejt iż-żona industrijali ta' Bulebel fil-limiti ta' Żejtun jinħarġu miż-żona tal-iżvilupp. F'kitba fuq il-medja soċjali tiegħu il-Prim Ministru qal li hu sodisfatt li minnu fih qed jissiġillaw protezzjoni ambjentali lil medda imdaqsa ta' art agrikola waqt li rringrazzja lil bdiewa taż-żona li laqda wirt iż-Żejtun u l-Kunsill fl-istess lokalità tal-ħidma tagħhom biex dan iseħħ. Dr. Abela sostna li gvern ġdid Laburista se jkompli iġib lin-nies l-ewwel. Fil-fatt fil-ftuħ tal-ewwel laqgħa tal-Kabinett, Dr. Abela għadda il-messaġġ li l-Gvern irid jibqa' jħoss il-pols tal-poplu. Biex iwettqu ħajkun hemm ħtieġa ta' element wieħed. Il-mod ta' kif se nimbuttaw lin-nies tagħna biex ikunu il-ħin kollu on the ball u tenaċi fil-ħidma tagħhom. Nibdew aħna l-ewwel nett irridu nibgħatu dak il-messaġġ u nemmen li bad ħġar mill-ewwel sigħat ħadd pjaċir ħafna nara lil kulħadd li mmobilizza ruħu fil-Ministeri u on the ground. Jiġifieri kruċjali li nibqgħu man-nies kif konna waqt il-kampanja u anke fix-xhur ta' qabel ukoll. Li nibqgħu l-ħin kollu on the ground man-nies inħossu l-pols tagħhom. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern li għandu fih element ta' kompetenza, ħila u maturità irid jaħdem biex iwettaq l-aktar manifest ambizzjuż li qatt ġie ppreżentat minn xi moviment politiku. Għandna l-aktar manifest ambizzjuż li qatt kellu moviment politiku x'nimplementaw. X'wedna nafuh il-koll. Wedna li l-ħolma tan-nies tkun il-proġett tagħna u minnu fih millum nitilqu bl-implementazzjoni ta' dak il-manifest.